Lura Mara, grazie din emmek li xie fakarkom fil-kompetizjoniet li għanna fil-pagġna ta' Zibtek fuq Facebook fostom ukoll dik ta' Amrita. Itlu issa għamlu like fuq il-logo li sibu ta' Amrita fil-pagġna ta' Zibtek fuq Facebook u għajdunna għalfejn tixtiequ li tirbħu parsuletti ma' Morina postal saqajkom u xi ħadd minnkom ukoll jisserbaħ dok il-parsuletti grazzi l-Amrita. U fakarkom ukoll għandek ta' kompetizjoniet dik ta' Karpiża. Itlu issa hemmhekk isibu l-logo ta' Karpiża fil-pagġna ta' Zibtek fuq Facebook u dak il-basket li qed taraw jista' jkun tagħkom. Għandna kompetizzjoni oħra. Tal-JB Stores għanna dawk il-vazetti u għajdunna ek kunu immaġinattivi għajdunna xtitfa f'dawk il-vazetti u xaħat minnkom u koll jirbaħ 25 euro voucher xiegħu fuq mantel JB daw il-regali u ma kolla likom nfakarkom li issa nħabru il-rebbieħa tal-regali fl-ewwel sibta għannar. Nixtieq nirringrazzja wkoll ħafna minn qalbi lil ħafna sponsors ukoll inawguralhom ukoll il-Milet it-Tajjeb fosthom ukoll il-Vaskas, la Roma Restaurant, il-tim kollu ta' Dillon's House of Candy, it-tim kollu ta' Azzeta Limited, Chic Choice, grazzi ukoll Eggzone ta' Gżira, Pizza Petrus, Aquates, Romano Kassar, The Bodyguard by George Grech u kif ukoll Nigret Night Camel Restaurant. Dawn huma uħut mill-sponsors illi jagħmlu sibtek possibbli. Ħanilqa' miha issa attriċi kien tefina wkoll sinjuri. Nagħtu merħba lil Sara Kamilleri flimkien ukoll ma' ħabib tagħha Darren Bonnici. Hello. Hello. Hi. Grazie, Darren. Anara, ole. Ma dakx kiesa ħissa x'Darren. Illum għandi ħafna nies poġġu poġġu rilassa. Illum għandi programm sieħda ta' ħafna nies. Imma jirtredu saqsini ta' maħna hawnhekk relax. Isko qegħdin għandi d-dar mhux hekk. Naqra kesħa. Eh, naqra kesħa. Forsi, forsi għalhekk. Kif aħna? Issa allura rajniku kol f'staġun ta' Tereża, dis-sena nafu koll li kellek ħafna xogħol x'tagħmel mill-aspett anke teatrali u anke wkoll fil-television ukoll, però ħanieħu minn Darren. Darren huwa kollega tiegħek fuq ix-xogħol. Intok żewġ ikbar kbar, naf illi taħdmu wkoll f'skola Saint Albert il-Belt. Kif tmorru fl-imkien? Is-suġġetti naqra differenti. Mina ovvjament nallem il-mezz. U jiddi zastru fil-met. Sera gravi ġivi. Jina ma tanċu kol fil-met. Nisbaħħa ħafna mfatti għaj. Jħħġa, jina, onestament, me naħati għaj meta kon zaħi il-met ma kien xol ovvjament favoriti għaj naħn. Iżdambat, along the years, kienem għallima li ġeluni ovvjament inħaris li il-met mod differenti u s-sajet. Ettara, xieġi waqt sibtek mela l-ewwel bdew jistħu, ma tibdu over. Nitkellem, naħseb. Isu biħlek biex tuħu l-mezz. Eżatt. Muxek, dik. Le, vera, jina ġrat li kemm il-darba u koll, leħe, prof il-mezz, il-veri ta' qatma kien forti tiegħi, u inti tallem? Jien drama nallem. Drama. Ovvjament. Lija, il-forti tiegħek. Il-forti tiegħek. Però, kemm importanti vera, x-fid-drama, inti waħda minn dawk. L-atturi li vera toġobni, ma ħajdek publikament. Grazzi. Għax naturali, kemm meta ġejt narak f'teatru, anki meta kienem ta' Carlos il-dram niftakar, u ħafna wkoll anki teatru, meta jkun teatru li jkun anki. Intimu. Eh, intimu. Da fil-fatt nħobbu iktar jena teatru. Vera, vera, sabi, li vera daħalni fija, ġifiri għandek xi ħaġa li tibqa' naturali. Vera, nħobb ngħixu ftit il-karattru jena. Mhux nistudja l-play, imma nistudja l-karattru iktar mill-li l-inni. U nafli mill ġalek u koll esperienza mux daqsek sabiħa. Mux wahda t-sena. Vera. Għalli ma wahda t-taj. 2017 ma tanċ. 2017 għat nistenni jaddi. Naħseb l-ar sena ta' ħajti. Kelli daqxej misħeb s-wara ġuġin, kelli eksident bil-karotza, kelli bżon għamil operazzjoni, ftit wara, kelli ħafna affarijiet f'salt. Fil-fadderin kien ħafna bħala inkoraġġament. Għalhekk sejna raqsek bieb ukoll. Kemm importanti meta tkun f'dawn is-sitwazzjonijiet issib dik il-persuna li ma tkunx fit-tajjeb biss miegħek kemm ma tkun fil-ħażin tista' tigranfa magħha u. U jdaħħaqni ħafna. Però taf xiex ukoll f'dan il-mument li għaddejt sirt naf minu ħabib u minu le. Biddilt ħafna opinjonijiet fuq nies, kemm fil-pożittiv kemm fin-negattiv. Kif imma f'liema sens? Nis li ħsib li ħajkunu hemm għalija sparixxew u nies oħra li jew ma kontx nafhom daqshekk anke ġodda f'ħajti sibtom ħafna hemm minħalla kienu huma. Kienu miegħek fit-tajjeb biss mela daw rispett. L-oħrajn iva, appuntu.
xi kultant dik aħna ngħaddu minn ħajja ħafna turbulanzi u ħafna affarijiet illi mbagħad niskopru minnu vera ġenwin minn mhuwiex. Ekku. F'dawn il-momenti l-iktar li tinduna. Kont qed ngħidlek fuq tat-teatru, m'ilux kellek play partikolari illi kont inti l-karattri prinċipali. Ta' sija u kwart waħdi, ġifieri kienet daqsxejn intensiva. L-karattru l-istorja kienet daqsxejn deep ukoll. Ġifieri kienet daqsxejn jibsa biex studjajta u dħalt fiha. U wara l-ewwel performance lift il-vuċi. Kompletament, ġifieri s-sibt fil-għodu qomt bla vuċi xejn. Kelli nieħu injection, insomma, u xorta ma ġitniex. Ma tagħmilt tal-ħadd u l-erba' ta' wara. U ma jkollokx replacement huwa x'monolog, m'hemmx kif toħroġ minnha, m'hemmx tagħmel. Dik waħda naħseb mill sfortunatament li batu biha l-liema, aħna ħadmu fit-television il-kantanti. Hekk ġrali wkoll nallem fil-għodu, nibqa' sejra rehearsals kuljum, night u telqet. Ekku. Ma insomma, għamiltaw kwa dik. Mela ismani, mela 2017, tixtieq għal ta' dik hemm jista' jkun malaj. Fadal ftit jiem. Nisma' ħafna minn ikun għadda minn xi esperjenzi koroħ. Jgħidlek dis-sena ma tantx kienet sena pożittiva, jaħa tgħaddi, però xi kultant eħe, xi kultant mhux kif tagħmilha inti, għax jiena jgħidulek kif tagħmilha l-ġurnata, però l-affarijiet li jiġrulek. Le tajb li tkun pożittiv, jiġifieri mhux tintalaq imbagħad, imma le mhux hekk biss. Anzi jiena pożittiva ħafna. Imma awtomatikament tu meta tgħaddi minn ċerti affarijiet ma tistax. U x'għed nistenna wissa mill-2018, Sara, x'għed nistenna? M'għandx nippjana ħafna tajjen, ġifieri, però għandi biċċa teatru wkoll ġejja dalwaqt. Le, ma mill-aspett personali sa peress li personali. Ma tantx kienet sena tajba di. Saħħa nispera, saħħa u kuntentizza. Dawk l-iktar importanti. Proset, naqbel miegħek perfettament. Għaliex xi kultant ikunu materjalistiċi żejjed, imma dawk huma l-iktar elementi li. Meta tkun fihom l-iktar li tirrealizzaw. Emissa. Issa. B'saħħtek? B'saħħti. U għen ħarsu lej s-sena 2018? Ekku. U żgur bla dubju ħad kollek aħjar minn din is-sena qegħdin fiha. Isma' inti sir tomm ukoll ta' età żgħira. Ta' 21. Tarah ta' vantaġġ kif. Vantaġġ għax ikollok iktar enerġija, pereżempju. U tkun iżjed tista' tifmu naħseb, għax fatanka li jiena l-liema u niltaqa' u naħdem tfal daqs ukont. Sa kemm kiber. Qegħdin naraw it-tifel tiegħek hemmhekk. Ikbar minni hu. Illum għandu 18-il sena. 18. Alla jbik. Alaqhom ix-xahar li għadda. Għax jibqa' tidher l-istess. Jiena Sara dejjem l-istess nafa. Kull darba li nara dejjem l-istess. Vera, hija sitwazzjoni li. Ikollok tifel ta' 18-il sena. Imma sabiħ li tikber miegħu. Ekku. U jgħidlek kollox jiftaħ qalbu miegħu. Le, ma tantx ta'. Le. Dik il-problema. Nitqu fl-imkien u hekk, jiġifieri, imma ma tantx jiftaħ qalb minnu hekk, dejjem hekk kien. Pereżempju, x'għamiltu l-iskola llum? Xejn. Kif xejn? Kif jista' jkun? Jew mura l-parents day kulħadd jiddiskutu jien qas naf x'qed jiġri. Forsi ta' dik l-età. Le dejjem hekk kien karattru. Biex jgħidi, jew kellha jiġi xi ġurnata mbagħad ma jafx jgħid. Imma mhux minn dawn. Żgħira jew? Naħseb mommi iwa ta' ukoll. Allura, id-dem jiġbed jgħid mhux hekk. Isma' kif ħatqattaw il-miliet? Xi preparajtu għall-miliet x'ħad tagħmel? Mal-familja żgur. Ok. M'għandix daqshekk xogħol daqs is-soltu dis-sena, ġifieri ħanqatta' fraħi mal-familja. Noħroġ u nħobbu l-miliet, ġifieri nipprova nkawdu kemm nista'. Tajjeb, xi ħaġa sabiħa. Jiena saċ li stessu kol, ġifiri, ne provo ovvjament ne bilanċa l-ħin kemm ma' sħabi kif ukoll mal Bħala tiċer tal-mezz imma, ma toqgħodx tgħid kollox inti u kull ħaġa li jiġi. Sfortunatament ġieli ovvjament kollu kikliet jew hekk ma liġi l-kont dejjem bil-għadu. Fidejk, tajba di ovvja. Tkun xi mejda kbira. Dik vera ddejjani ġieli. Intom illum qiegħed off, ġifieri insewni. Ma m'intihomx tort, ja sħabi, għax ikun hekk nagħmel ikun naf li ġar tal-mezz miegħi. Ħaqbad tih il-kont, ħajottu. Mhux hekk mi toqgħod tottu tagħmel. Dik hija sitwazzjoni. Armajt id-dar tal-miliet tarma ħafna waħda mill-li tarma jew. Imma sempliċi, mhux ħafna kuluri, ġifieri naqbad tema. Eh, mhux hekk. Pereżempju żewġ kuluri jew hekk. U sempliċi, ma tantx pereżempju ma nagħmilx ħafna dwal, ċoe ma nagħmilx dwal. Narma aktar hekk.
ftit. Iktar ek, bil-mot, sottili, kollox sottili. Mela, aħna ħammurru naraw la semmejt l-Armarta Middle, waqt għanna wkoll il-familja Eżar, pillu kol ħamraw kif għamlu l-prasepi u ma stess u għanna wkoll filmat vera interessanti. Però issa, tħallna f'dar ta' telespettatriċi, grazzi wkoll il-daw kollha li batunna, però ovvjament aħna ridna morru dar waħda u għażilna propju l-fjowna u ħamraw propju l-fjowna kif ramat id-dar tagħha waħda mit-telespettatriċi foskom u mbagħad niġu lura. Naraw flimkien. Nsellilkom u fil-fatt ninsab fir-residenza tal-familja Kuxkieri. Meta bdejna nippjanaw dan il-programm speċjali tal-Miliet, aħna rajna ħafna d-djar kif jarmaw tal-Miliet u propju għażilna din id-dar għax rajna tema. Aw tema meta tidħol f'id-dar isek tħalt fil-cottage ta' Father Christmas. Fil-fatt aw ħafna armar tal-Miliet kollox eżatt, kollox pulit, kollox taħt tema waħda. Fil-fatt it-tema tal-Miliet hija fuq il-lewn aħmar bil-gold. Ejmu naraw flimkien. Ħafna mill-aċċessorji tal-Miliet li hawn f'din ir-residenza huma propju minn Malta, però hawn ħafna minnhom illi huma minn postijiet differenti meta jsifru minħabba li jafu li l-familja Kuxkieri jħobbu l-Miliet meta jsifru l-familjari tagħhom jew il-ħbieb tagħhom. U iġibulhom souvenir, normalment is-souvenir ikun tal-Miliet. Fil-fatt l-aħħar souvenir li rċevew kien propju dan mingħand familjari tal-familja Kuxkieri u dan huwa propju mill-Awstralja. Fil-fatt jiena ġiel għani Prince li huwa il-kelb ta' din ir-residenza u anki Prince fi żmien il-Miliet ukoll jilbes il-ħwejjeġ tal-Miliet. Fil-fatt għandu ħafna tibdiliet illi huma propju tal-Miliet. Xi ħaġa li wkoll affaxxinatni meta tħalt f'din id-dar hija propju r-rieħa li hawn. Meta tidħol hawn ir-rieħa wkoll tas-sinemin, ir-rieħa tal-Miliet u l-mużika tal-Miliet għaddejja l-ħin kollu. Jiġifieri daw mill-bidu ta' Diċembru propju sa nofs jannar tista' tajta xi dumu għaddejjin bl-atmosfera tal-Miliet, iżommu l-atmosfera ħajja tal-Miliet kemm bir-rieħa, kemm bil-mużika u ovvjament kif tistgħu taraw u kif se taraw bit-tiżjin. U s-siġra tal-Miliet hija mimlija b'affarijiet tal-lewn id-deb. Fil-fatt din is-siġra tal-Miliet li qegħdin naraw hawnhekk għandha ħafna aċċessorji li ġew ukoll impoġġjaw fuqha minn madwar id-dinja u ħafna aċċessorji minn pereżempju dan huwa l-kastell ta' Disney. Jiġifieri huwa aċċessorju li ġabu propju minn ġewwa Pariġi. Aw aċċessorji wkoll minn ġewwa Venezia bħal din il-maskla ta' hawnhekk. U minn aktar postijiet madwar id-dinja xew ukoll aċċessorji bħal dan l-anġlu li ġie propju mill-Awstralja. Dan huwa propju l-Father Christmas fir-residenza tal-familja Kuxkieri. U ovvjament kbir kif tistgħu taraw mhux ħażin jiġifieri fih daqs persuna. U fil-fatt dan iħobbu ħafna speċjalment it-tfal tal-familja Kuxkieri. Fil-fatt dan għamlu ir-raġel Sur Kuxkieri fil-fatt ta' din id-dar il-prasepju illi ħadlu daqsxejn mhux ħażin għax hawn ukoll ħafna pasturi fih, però jemmen illi ovvjament apparti s-siġra tal-Miliet irid ikun hemm ukoll ġoddar il-prasepju. U dan huwa l-prasepju tal-familja Kuxkieri. Fil-fatt dejja, issa għaw Fjona Kuxkieri li għasit id-dar flimkien ma' oħta Prisilla u l-pet tagħhom illi ovvjament għeni u kol Prince biex stajt namel din il-VIP House. Fjona, il-messaġġ tiegħek għall-Miliet. Grazzi ħafna lilek tal-li ġejta u ħadd il-paċenzja kbira magħna. Nirringrazzja l kulħadd, speċjalment il-familja tiegħi u l-oħti u l-omm u l-missier inselli l-omm minnhaw. Il-Miliet it-tajjeb. Grazzi ħafna, jiena oħt Fjona, ġejt id-dar tagħha sabiħa li għandha. Nixtieq is-sena il-Miliet it-tajjeb u s-sena t-tajba lil kulħadd. Jalla, konna sena ħjar minni kenna. Mimlija saħħa u paċi.
jiena nirringrazzjakom ħadd gost ħafna lil Ajtuni hawnhekk. Tħalt kif għatilkom verament fl-atmosfera tal-Miliet jien nawgura lilek rejn lit-telespettaturi kollha il-Miliet it-tajjeb u dak kollu li tixtieq qalbkom u ovvjament nibqgħu nippreparaw għal aktar VIP houses fil-programmi li jmiss. Kemmu ma żbieda u l-festi ħdej għandi l-chef Delin u l-chef Sara jinsabu l-esti għall-loba tal-latterija Sorrezina u sakla fejn hawnhekk għandkom il-grana padano, għandkom ukoll il-peperonata, insomma għandkom qed tadam imqaddet, tiġu tagħmlu pleter. Tajjeb. Problema, x'tajjeb. Problema, Anna. Mi hai problema. Delin sajjer, imma isma' li. Dak aħjar. Dawk jiġġudika wara. Isbir udjenza tiegħi. Sajjer is-sajjer jiena. Le? Sejjer il-pakketti. X'tagħmel? Tal-pakket tagħmel? Eġi doqgħod minn għandha tal-pakket. Ma sajjer ma. Daw iġibu nismagħhom li s-sort ikunu jistħu. Ma taf kemm jidulhom affarijiet u tkollu dawhom. Mela tlieta tnejn wedi dan ħin issa tlaqna għandkom minuta ċans minn ħajagħmel l-isba platter bil parmiġġan qed qattaw il-parmiġġan. It-toma l-importanti. L-importanti t-toma. Ej, ma titt tużaw affarijiet l-oħra, importanti tużaw kollox, kollox. Dik tajdilkom, tużaw tmorti kollha. 40 sekonda, ta'? L-ewwel sekemm nifsu. Tuża bil-lajma l-lajma. Ej, ejja. 35 sekonda. Kemm għandha ħin? 35 sekonda. Ikku ma' abuj. Sakwarajin. 25. 20 sekonda. Ejja sera l-sisti, jela għandek esperta u għek, għandkom isma li biex nejnek għandek il-ħarba l-samiku li għamelu kol id-dizin fl-axħar. Mela! Skero! 0-0 skada l-ħin, skada l-ħin, skada l-ħin, skada l-ħin. Mela! Zot neħku l-kappell ta' tinżaw, mela! Dalu għata Derin? Ovvijament li għatu. Taraw, għorrajt? Dan huwa ta' Sara. Dik id-dotta apposta, eh? Id-dotta apposta, stanna xi. Anke l-miraq apposta. Itnejlintom, eh? Itnejlintom, dak suppost issaffuh. Mela! Min ħaj ċabċab għal naħa ma ġabtux għal naħa l-oħra importanti. Min ħaj ċabċab għal Derin. Min ħaj ċabċab għal Sera. Fejn tidħol iċ-ċina dejjem. Kellha iktar imma. Rebħet Sara rebħu ilha flosset. Imma l-istess ismani. Jien sib tieħed toħroġ iktar b'xi kapula b'għad li fis-sejr ħafna. Irbaħt inti l-prodotti l-atterja Sorrezina. Mela, ejja hawnhekk, grazzi ħafna lil Sara u l-Derin fl-aħħar u mhux l-inqas. Poġġu, poġġu, poġġu. Ħajibda Derin. Messaġġ xulxin għall-Miliet. Ġimgħa oħra. Jennaf. Nillek auguri, nillek il-familja kolla. Panu ma ta' finti kellek sena għajibsa. Iġifiri 2018. Jalla jkollok sena li ma jkollok xlaqqas bistad di farka minn dak li għaddejt innu 2017. U ma jkollokx daqshekk panic attacks. Nispera. Tajjeb, good luck. Thank you. Nixtieq ngħidlek, thank you. Nixtieq ngħidlek thank you tal-li kont hemm f'dul momenti koroħ. Nixtieq lek l-istess saħħa u kuntentizza u stay safe. Lil kulħadd nixtieq ngħidha di. Proset, proset. U appell sabiħ ħafna, jina nawguralkom vera hekk, rajt ħbibilja ġenwina bejnietkom u jina l-Sara nħobba ħafna. Grazzi wkoll lilek illi ħadd ħsiba u grazzi wkoll lil Sara li ġiet magħna u kif għadna l-ewwel, jalla s-sena 2018, tkun lek ħafna isbaħ mis-sena 2017, jina kif qalet tajjeb Sara. L-appell tiegħi huwa importanti anki f'kollox ħanamlu x'ħanamlu, importanti jekk se nsuqu tixorbux. U jekk se tixorbu s-suqux, importanti, viċeversa, ġifieri tajjeb li tajjeb ma tixorbux, imma nagħmlu dal-appell biex anke ma jkollniex
jikkallarit ikonna reġamilit ħini u ma jikonniċ fatalitajiet fit-toroq tagħna. Awguri, il-mitet tajjeb u s-sana tajba lilkom. Grazzi Sara, grazzi Der li kontu magħna, għandna wkoll ir-rigali, għandna l-ikel, grazzi James Caterers, grazzi wkoll prodotti sakla. Għandkom ukoll prodotti sakla, grazzi il Dylan's House of Candy għandkom il-ħelu, għandkom ukoll il-snacks, grazzi l-Aquatest, għandkom Ruskat, għandkom ukoll make-up, grazzi il-Golden Rose, dan għalik, u għandkom back message minn Precious Pearls Spa and Beauty, grazzi Liana u t-tim kollu, il-Fjuri minn Romano Kassar, għandkom ikla ukoll, grazzi ħabib tagħna Mario Milla Roma Restaurant. Aħna nkunu magħkom b'aktar minn stednejn minn hawn u ftit sekondi oħra b'għaw magħna. Christmas City is big.